Għandi bżonn mela ħaniġi ftit fin-nofs hawnhekk. Mela xi ħadd miljaw fl-udjenza qabel ma nagħlqu l-programm se jirbaħ vjaġġ issa di sekonda. U x'hekk. U rridu nurhom klipp u x'hekk, mela ħanaraw dir klipp l-ewwel u mbagħad naraw min rebaħ il-vjaġġ. Xi ħadd issa se tiġri live. Issa wasal il-ħin biex kollha kemm intkom tiftħu dak l-envelop li għandkom qudiemkom. Wieħed minnhom, wieħed biss, għandu miktub irbaħt. Mela, vera din. Mela, isa, xi ħadd minnkom għandu miktub irbaħt. Aħna ma nafux minnu. Naraw daqsxejn in-nies jiftħu fl-udjenza, jippruvaw iddumux. Okay, hemm xi ħaġa fuq, ejja malajr, ejja wisfel, ejja malajr. Ejduli x'isimha please. Mela. All right. Mela, x'ismek sinjura, x'ismek inżel hawnhekk, dejja malajr, isa. Attenta x'taqa'. Mela, attenta x'taqa' fil-ħadida, Ejja malajr. Ejja ħdejja hawnhekk, ħdejja, x'ismek? Joanne, l-ewwel darba Joanne. Le, tini darba. It-tieni darba f'Xarabank. Ullum edha b'xogħol hawnhekk jiena. Jerġa'. Mela, inti hawn tal-Richmond Foundation mela x'kombinazzjoni konna se nkellmu anyway, tista' tibqa' hawnhekk. Mela, għandi bżonn nistaqsik mistoqsija però. Dan huwa vjaġġ għal Livigno, imma tirrispondi dil-mistoqsija ħafifa ħafna. In-nies għalfejn imorru l-aktar Livigno. Ħabba silġ. Okay. Posta bieħu. Ejja, nistgħu noddu ilha, ma ħabba silġ biex iskija. Tajjeb. Ħanaraw irbaħt il-vjaġġ. Mela, all right? Nixtiequ nistidnuk tiġi magħna ġewwa Livigno f'Jannar li ġej. Meta tmur ġewwa Livigno, ovvjament se nsibu s-silġ u nista' nagħmlu xi snowball, xi snowfat lejn xulxin, nitilgħu fuq il-muntanja bil-cable car, imorru passiġġati verament sbieħ, naqra duty free shopping għax Livigno kollu duty free u niklu xi ikla verament tajba. Imma inti taċċetta li tiġi magħna. Inti taċċetta għaddek. Iva naċċetta. Tajjeb ħafna. U nixtieq ngħid il-mani. Le, intek jom, sok inti. Mela, prosit ħafna qed nieħu gost li ġejt anke għaliex inti parti minn organizzazzjoni li Richmond Foundation li tgħin ħafna il-persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Eżattament, Richmond Foundation tgħin ħafna nies. Għanna hostis, per kazu jina naħdem ġo hostil li għanna 12 raġel ġo fija u hemm ħafna iktar hostis ma' Malta ġifri li namlu xogħol vera siwi. Apparti jekk hemm ħafna iktar affarijiet min ikollu problemi ta' mental health. Problemi bħal xiex? Mental health. Kull min ikollu hemm servizz ukoll fejn tistgħu iċċemplu u jkun hemm nies fuq telefonati biex jistgħu jgħinu wkoll. Grazzi ħafna Joanne, aħna ħadimna ħafna magħkom, tagħmlu xogħol impeccabbli, grazzi mess jekk hemm xi ħadd li jixtieq jgħin anke f'dil NGO, kellmu lilna jew kellmu lilhom u għejnuhom.